Il-Viċi Prim Ministru Louis Grech beda d-diskors tiegħu billi irringrazzja lill-poplu Malti u Awċi kollu talli wera fiduċja fil-moviment li jinbena madwar il-Partit Laburista. Iżda irringrazzja wkoll lil dawk il-persuni li ma vvutawx lil dan il-moviment. Qal li meta ngħidu li l-pajjiż jappartjeni lil kulħadd, aħna nfissru lil kulħadd, tenna l-Viċi Prim Ministru. Wara li selliftulna 5 snin ta' fiduċja għal Louis Grech, aħna rridu nroddu lura dik il-fiduċja billi nwettqu l-programm elettorali li ppreżentajnielkom waqt il-kampanja elettorali. Kienu roadmap li aħna ridna nieħdu biex il-pajjiż tagħna veru jkun pajjiż progressiv, veru li konna pajjiż li jkun politikament matur, veru li konna ekonomija b'saħħitha, verament nixtiequ li pajjiżi tagħna ikun pajjiż b'soċjetà ġusta u aħna lek qed ngħidu li millum il-qudiem ħanibdew it-triq fil-faddejna triq biex nimxu għal pajjiż li jkun verament jappartjeni lil kulħadd. Louis Grech qal li għalkemm il-Gvern jaf li t-triq mhijiex se tkun waħda faċli, qal li aħna kommessi li naħdmu għal ġid tal-pajjiż. Tkellem ukoll id-deputat mexxej Laburista Tony Abela li beda b'ringrazzjament lil dawk kollha li kienu konvinti mill-Partit Laburista u mill-proġett tiegħu. Il-marka tal-amministrazzjoni Laburista għandha tkun l-ewwel qabel kollox l-onestà, it-tolleranza, il-verità, l-imħabba l-ħaddiem, l-imħabba tkabbir tal-ekonomija. Irridu nifhmu illi dal-pajjiż ma jistax jibqa' mifrud. U jgħid li dan il-Gvern se jkun jagħtem mal-poplu tiegħu, irid ikun onest mal-poplu tiegħu u fuq kollox ikun hemm għall-poplu kollu. Qal li d-distak ta' 36,000 vot huma 36,000 raġuni għaliex m'għandniex nimxu bl-istess mod illi mexa bih il-Gvern preċedenti. Fakkar li l-poter huwa misluf mill-poplu lil politiku u li ħadd m'għandu jabbuża mill-poter li jkollu. Tem jgħid li r-rebħa li kiseb il-Partit Laburista fid-9 ta' Marzu ma kienx rebħa l-Partit Laburista iżda rebħa ta' poplu li jinġabar f'moviment wieħed illi jaqgħad u li qed jaħdem għal ġid tal-pajjiż kollu.